F'Marzu Malta mistennija jkollha r-raba' vaċin għal COVID-19 tal-kumpanija Johnson & Johnson. Għal dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fuq il-programm Extra ma' Xavier Balzan imxandar fuq l-Istazzjon Nazzjonali. F'Marzu ħajkonna r-raba' vaċċin illi huwa l-vaċċin tal-Johnson & Johnson, il-Janssen. Għandna madwar 250,000 doża tal-Malta li nżiduhom mal-oħrajn. U l-vantaġġ għal-Janssen huwa li għandek bżonn doża waħda biss, mhux żewġ dożi. U allura għal April bl-AstraZeneca, bil-Pfizer u l-Moderna u bil-Janssen nkunu f'pożizzjoni fejn nżidu sew l-ammont ta' nies li nkunu qegħdin nagħmlu. Il-Ministru għas-Saħħa spjega wkoll li f'Mejju mistenni jibda jitlaqqa mill-pubbliku ġenerali kif il-programm ta' tilqim ta' pajjiżna miexi b'ritmu tajjeb ħafna tant li faxex differenti tal-popolazzjoni qed jitlaqmu qabel previst. Meta tgħid li qed niftħu għall-pubbliku qed nitkellmu dwar l-aħħar ta' April il-Mejju x'qed ngħidu? Mela l-pjan tagħna kien li niftħu għall-pubbliku ġenerali fl-aħħar ta' April. Però kif diġà semmejt, diġà qarrabna bi 15. U la darba jkollna il-vaċċin tal-Johnson & Johnson li qegħdin nistennew għal-Marzu li ġej nkunu nistgħu nqarbu aktar biex Alla jrid l-aħħar ta' Mejju ma forsi anke lejn il-bidu ta' Mejju.